L-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Immigrazzjoni permezz tal-programm Restart 3 tgħin immigranti li jkunu f'pajjiżna biex imorru lura f'pajjiżhom b'mod volontarju jekk ma jkollhomx interess li jibqgħu f'Malta. Dan il-programm jagħti opportunitajiet lill-immigranti irregolari fost l-oħrajn permezz ta' għajnuna finanzjarja u edukazzjoni xierqa. F'konferenza organizzata mill-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Immigranti, is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u Fondi Ewropej Ian Borg ħabbar li 37 immigrant ibbenefikaw minn dan il-programm. Ian Borg saħaq li parti minn dan il-programm qed jiġi kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Huwa rringrazzja lill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Immigranti għall-ħidma biex dawn jgħixu ħajja iktar diċenti f'pajjiżhom, apparti l-għajnuna li tingħata lil pajjiżna f'dan ir-rigward. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija tkellem dwar l-impatt li qed iħalli l-influss tal-immigranti irregolari u l-ażil fuq pajjiżna. Huwa qal il-programm Restart 3 huwa ta' gwadan għal Malta għaliex permezz tiegħu jonqsu l-immigranti minn pajjiżna. Ħabbar li Malta għandha l-ogħla numru ta' rifuġjati fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt mill-2002 sal-lum waslu Malta ma' 17,000 immigrant irregolari. Is-sena 2008 kienet sena rekord fejn 2800 immigrant irregolari waslu f'pajjiżna. Il-proġett Restart 3 kien ta' esperjenza pożittiva fl-aħħar snin, iżda minkejja dan qatt fadal aktar sfidi xiġu indirizzati, temm jgħid il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija.